Bernard Grech huwa komdu b'Mario De Marco fil-grupp parlamentari tiegħu. Il-kap nazzjonalista qal dawn il-kummenti fit-tmiem laqgħa tal-grupp parlamentari urġenti li sejjaħ il-ħadd fil-għaxija. Minkejja li f'istqarrija uffiċjali l-Partit Nazzjonalista qal li sejħet laqgħa tal-grupp parlamentari fuq l-iżviluppi li seħħu fil-qorti ssib fil-għaxija, sorsi fid-Dar Ċentrali qalulna li Bernard Grech kien imġiegħel li sejjaħ laqgħa urġenti mid-deputati tiegħu wara li l-ħadd filgħodu qal li jagħti l-maħfra presidenzjali lis-suspettat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia, Jorgen Fenech. Barra l-istamperija Bernard Grech ta' xifem li u qed jistri fuq dak li qallu Mario De Marco dwar rabtiet li kellu dan id-deputat nazzjonalista ma' Adrian Hillman, ex-direttur maniġerjali ta' Allied Newspapers, li hija responsabbli mill-pubblikazzjoni tal-Gazzetta Times. Saħansitra Bernard Grech qal li De Marco spjegalu b'mod korrett. Taqsejtu lil Mario De Marco dwar x'kienu rabtiet tiegħu ma' Adrian Hillman. Iva saqsejtu Mario De Marco tagħna l-ispjegazzjoni tiegħu s'issa ma jirriżulta li xejn illi huwa skorrett u allura huwa fix-xogħol professjonali tiegħu huwa mexa minn dak li qalli u minn dak li spjegali b'mod korrett u s'issa jiena nibqa' f'dik id-direzzjoni. Fuq dan komdu bih. Ninsab komdu. Skont rapporti Hillman se jiġi estradit lejn Malta mir-Renju Unit biex jaffaċċja akkużi dwar ħasil ta' flus u frodi. Fil-fatt saru numru ta' allegazzjonijiet dwar l-operat tal-kumpanija tat-Times u r-relazzjoni tul is-snin bejn it-tmexxija tal-kumpanija u negozji oħra partikolarment Adrian Hillman u Kish Kembri. Dawn l-allegazzjonijiet huma dwar każ ta' 13 sena ilu. Mario De Marco huwa membru fil-Kunsill ta' Strickland Foundation, ix-shareholder ewlieni tal-kumpanija tat-Times Allied Newspapers. Intant il-Partit Nazzjonalista qal il-grupp parlamentari ringrazzja lill-ex kap Simon Busuttil. Dan anki sar wara li ftit tal-ġimgħat ilu il-kap Bernard Grech talab biex jiġu rtirati proċeduri li kienu bdew fil-Partit Nazzjonalista kontra Simon Busuttil dwar il-gidba e-grant. Dakinhar Simon Busuttil kien irringrazzja lil Grech tal-ġest li għamel miegħu.